L-Orkestra Nazzjonali, kantanti stabiliti, oħrajn ġodda fix-xena mużikali, id-dawl, il-viżwali u fuq kollox il-mużika. Dan kollu fil-jumejn li ġejjin, jiġifieri is-Sibt 27 u l-Ħadd 28 ta' Settembru f'Rokestra. Kunċert b'uħud mill-aqwa talenti ta' pajjiżna u li l-fondi kollha miġbura se jmorru għal Malta Community Chest Fund. Fl-aħħar jiem żorna iċ-ċentru għall-Firi u l-Konvenzjonijiet l-MFCC fejn se tittella Rokestra u tkellimna ma' Paolo Borg Bonaci, kantant u direttur artistiku ta' Rokestra. Staqsejnieh fiex jikkonsistu l-aħħar preparamenti. Prattikament dak kollu li jkun qed isir fix-show irid kollu jiġi rehearsed mill-bidu sal-aħħar sekonda b'sekonda. Din is-sena l-organizzaturi ffukaw fuq it-talent ta' uċuħ ġodda fix-xena tal-mużika, infatti għamlu awdizzjonijiet li għalihom kellhom rispons b'saħħtu. L-iskop ta' Rokestra mhux ta' promozzjoni għal kantanti u l-mużiċisti, iżda biex jinġabru l-fondi għal Malta Community Chest Fund. U għalhekk ma tindax mużika oriġinali tal-kantanti, imma cover versions. Mhuwiex il-post fejn hawnhekk aħna qegħdin neżebixxu biss l-artist jew biex l-artist jiġi jippromotja il-mużika tiegħu jew hekk. Rokestra żgur li mhux se tħalli lill-pubbliku li jattendi mingħajr sorpriżi. Show kbir, visuals kbar, effetti, sorpriżi, ġifieri f'Rokestra nħobbu nagħtu sorpriżi. Din se tkun is-sitt sena li qed tiġi organizzata Rokestra.